Il-qorti reġgħet ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest tan-negozjant Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Jorgen Fenech ilu minn Novembru jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin brabta mal-omiċidju ta' Caruana Galizia. Il-ħamis permezz tal-avukati tiegħu Jorgen Fenech ressaq tal-boħra sabiex jingħata l-ħelsien mill-arrest. L-avukat mill-uffiċċju tal-familja De Marco Gianluca Caruana Carin qal l-arrest tal-klijent tiegħu issa huwa legali peress li Fenech m'għandux data ta' meta l-arrest jintemm. Il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Jorgen Fenech kellha tkompli fis-27 ta' Marzu. Iżda smigħ ma sarx minħabba li x-xogħol fil-qorti jinsab sospiż b'mod indefinit minħabba l-coronavirus u l-qorti qed jiftaħ biss f'każijiet urġenti jew għal każijiet li l-imħalfin u l-maġistrati jħossu li huma fl-interess pubbliku. L-avukat ta' Fenech qal li mhux sew li sakemm ikompli jinstema' l-każ, Jorgen Fenech jibqa' jinżamm arrestat. Raġel innoċenti mhux suppost qiegħed il-ħabs, qal Caruana Carin. L-avukat mill-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fissret it-talba tad-diviża bħala waħda frivola u fakret li minkejja li l-qorti kienet sospiża, l-avviż legali tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika ma jwaqafx lill-qorti milli tiftaħ f'każi urġenti. Meta semet is-sottomissjonijiet kollha l-imħallef Edwina Grima ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest u ordnat sabiex Fenech jibqa' jinżamm arrestat fil-ħabs. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.